l-awtoritajiet ikkonċernati qed ifallu milli jagħmlu xogħolhom b'mod rett u kif jixraq lil kull ċittadin Malti u Awċi. Starret dan Ramona Montebello waqt li kienet qed tindirizza l-eluq tal-Kunsill Ġenerali li sar is-Sibt fil-għaxija fil-Belt Valletta. Ramona kienet ċara fi kliema kif saħqet li din il-ħniżrija fil-qasam tal-kostruzzjoni fejn l-iżviluppatur iħossu li għandu dritt li jeqret il-ħajja tal-bniedem mhix aċċettabbli. U l-iktar kera mhux dik, imma li ċempel lill-entità jew lill-awtorità li suppost tissalvagwardja d-drittijiet tat-terzi u li hija suppost awtonoma u tħossok iktar qed tereq l-isfel. Inċempel brabja kbira u bidmuħ fajnejja għax inħoss id-dar tiegħi tiddamdam isu qed isir tellimot. Bulidna wersqu jiġru min-naħa l-oħra tad-dar ma jafux se jagħmlu bihom infushom u jgħidulna ħanibgħatu l-infurzar. Jgħaddu siegħa, satejn, tlieta u jkun għadu ma tfaċċa ħadd. Hija stqarret li kien hemm każi fejn minkejja li kemm il-darba ppruvaw jagħmlu kuntatt mal-awtoritajiet konċernati għall-għajnuna jibqa' ma jitfaċċa ħadd u sa dan it-tant id-dar tkompli tiddamdam u jibdew ifeġġu l-ħsarat. U din mhux ta' darba, sistema falluta, sistema li twasslek temmen li ma tista' tagħmel xejn. Jew iktar minn hekk toħroġ il-flus minn butek biex forsi tieħu dak li fi-stat ċivili huwa bid-dritt tiegħek. Spiċċajna nħallsu l-flus biex b'xi mod tiġi s-salvagwardja tal-proprjetà tagħna li tant ħedimna għaliha u li tagħha qed inħallsu lon u għas nistgħu ngawduha. Ramona Montebello staqsiet biex nistgħu niġu għar minn hekk, għar milli tara lil uliedek jikbu għax jibżaw li se jiġri xi ħaġa lid-dar tagħhom. Hija stqarret li pajjiżna għadu ma tallimx lanqas mill-mewt ta' Mirjam Paċ li mietet mirduma f'dara is-sena l-oħra. Ramona Montebello temmet id-diskors tagħha billi għamlet l-appell sabiex dan il-pajjiż jieħu azzjoni mill-aktar fis fejn jidħol dan is-settur. Irridu nerġgħu nibdew inħadnu dawk il-prinċipji u l-moralità li bħala nazzjon dejjem hemmilna fihom u nemmnu bisħieħ li bis-saħħa ta' kull wieħed u waħda minna ħajrnexxielna għax Malta u l-Maltin jixirqilhom serħan il-moħħ xin jirritornaw lura fid-djarhom u jmiddu rashom fuq l-imħadda. Xerona De Bono, Net News.